56 rekluta naqdu mal-korp tal-Pulizija bħala kuntistabbli wara li temmew il-kors ta' taħriġ għar-rekluti. Il-taħriġ li dam 6 xhur tmexxa mill-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati fejn jinkludi fost oħrajn taħriġ fiżiku u akademiku. Dan il-kors li hu wieħed akkreditat fil-livell MQF4 mill-Awtorità ta' Malta tal-Edukazzjoni Avvanzata Wola se jwassal biex dawn il-kuntistabbli l-ġodda jibdew jagħtu servizz lill-komunità u lill-pajjiżna. B'kollox f'dan il-kors ġew malma 63 suġġett bħall-etika, id-diversità, il-liġijiet ta' Malta, regoli u proċeduri, investigazzjonijiet ta' reati bħal violenza domestika, abbuż ta' tfal, offiżi sesswali u għarfien fuq is-saħħa mentali fost oħrajn. Darren Borch, wieħed mill-kuntistabbli l-ġodda, sostna s-sodisfazzjoni li joffri x-xogħol ta' pulizija. Jiena kont l-ikbar wieħed fi dan ir-reklutaġġ ta' 39 sena, magburi ngħid li rnexxieli nagħmilha magħhom. Kien reklutaġġ ferm interessanti u tħallna għal dan ix-xogħol għax huwa xogħol uniku li ma tistax issib xogħol ieħor bħalu, ħdimt xogħlijiet oħra qabel, imma dan huwa xogħol uniku li jtik sodisfazzjon li dejjem xtaqt li qatt ma sibtu mkien. Minnaħa tiegħu f'indirizz li għamel lill-membri l-ġodda, il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà irrimarka l-importanza tar-responsabbiltà kbira li dawn il-kuntistabbli ġodda se jkunu qed iġorru fuq spallejhom. Enfasizzajt allura li l-ġurament li ħadu llum jridu jaraw li ġurnata wara l-oħra iwettquh u jaraw li fuq il-post tax-xogħol tassew huma u l-kollegi tagħhom iġibu il-kunċetti ta' integrità, onestà, l-ewwel u qabel kollox u jaqdu l-funzjonijiet tagħhom bħila li ma bħala għal ġid tal-poplu Malti u għawċi. Il-Kummissarju Gafà fakkar kif il-fiduċja fil-korp tal-Pulizija anke skont l-aħħar riżultati tal-Eurobarometru hija waħda b'saħħitha kif laħqet 69% u bekk l-importanza li dan ir-riżultat jibqa' jiġi sostnut. Fil-messaġġ li għadda lil kuntistabbli ġodda, il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u r-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri sostna kif il-Pulizija għandhom ikunu parti mill-komunità mhux biss biex jipproteġu lil vulnerabbli iżda biex ikunu konxi għal ħtiġijiet tas-soċjetà. Jeħtieġ jaħdmu sabiex ikomplu jagħtu lill-komunitajiet Maltin u Għawċin komunitajiet aktar siguri. Tlabthom sabiex jagħmlu l-ġid, tlabthom sabiex jaħdmu jitfit mal-komunità u jaqdu d-doveri tagħhom fl-aħjar abiltajiet tagħhom ta' pulizija. Matul iċ-ċerimonja ta' 3 wara nofsinhar saret ukoll il-preżentazzjoni tal-premijiet tal-aħjar żewġ rikluti fis suġġetti akademiċi bl-ewwel post klassifika Chantel Mifsud u fit-tieni post Kristjana Gatt. Fis-suġġetti prattiċi l-ewwel post inkiseb minn Nikolaj Lukfenek u t-tieni post minn Nathan Frendo. Il-premju tar-rekluta l-aktar li ddistingwa ruħu matul il-kors ingħata lil Darren Borch.